Dr. Vassallo, grazzi tal l-ajtna fil-dar tijak. Nibdew mill-law l il li preparati. Il-mijti tal-partit nazjonalista użat diskors tijak biex taħti l-impressjoni li il-grupp parlamentar laburista u għara bestemp. Xtaqt jinkun nafxin il-reazzjoni tijak għal-dan il l-law n tal u l-ajtu dil-istadina. li ċertu sfortunatament ħafna drabi e, tajċertu ċertu diskors, jien ċertu misunderstandings mid diskors il-li jintqal u jintuża mill-partijt oppost tal kas mill-partijt nazjonalista biex jamlu għadan politiku u majliċ politiku minnu. Jiena ma konċi jgħat nirreferi għal leader, għal lebda leader tal partit bħala grupp parlamentali bħala raber stemp. Jiena jekk il messag ħareġek jow femu ħakkin nis. Diko kol kienet misunderstanding, forsi kelle tort jena li użajt forsi klim għazin, jow il-messagġ għalix għazin, pero ċertament s-segura l-kurħart li l-grupp parlamentari mawiex Blebda mot, maw għu għara miex tal lejk tal fizz minn doktor Sand, konna ġiljan kienieħdu voti segreti u jena etta fuq bon de plazdi, u koll, li jena jilma għan attend grupp parlamentari bħa għabba natura ta' xol Il-grupp parlamentari jisir it-tnej, fl-of u fl-of sija, li jena li jgħan possibli għom meta kell l-għu l-għamma l-lider prezenti attuali, li jena ma nkunx nistan attend dak il-ħin, jgħan possibli għal jgħan, zamni informati l web tal-partit fuq l-agenda u xie kon ġifidi kont nibqa għadġornat ma xinu għaddej, u xmux, ġieli għansi għafna drabi, nintalab opinjoni minn għansi web tijaj, ħajkun jistaj għaddej għu u l-waqt il-grupp, għax kien fil l kux għakux nistan għattendi, ġifidi zgowri li bowiex, rabber stempi il-messagġ ħareċek, jiddispieġi jekk għak kien zbal minn ħatijaj, pero ċerda minn nistan l-kulat li bowiex rabber stempi, dak li rittin Il-tajt ma l-mexxie laburista Joseph Muscat u xini situazzjoni prezenti tijak fiħna l partit laburista l-lum? Jena, il ma Joseph Muscat kem il darba l-parlament u kienet tajba. Un peront ajna għara li jena bat bej fuq fu television u bej għat li bat l personali fejnet li jena għasal ta' deċizjoni li ma ne kontestax l-elezzjoni li jmess. Għajna f'din id-dar prezenti fuq tal-batijow, jena nasib li litri li bat li bil-miktub. Qabel il-laqa, nistantijon kom jena xdarna unba testawġ huma unma tal-ħbiberija me dawn l mozita bejnietna, assolutament ċej, u dajem rispetta l-opinjoni tijaj. Lina kem kem, jena nisruħi pala konservativ, fanajduwek. Dejem rispetta l-opinjoni tijaj, dejjem tani ċans l-opinjoni tijaj, kull meta darba kull s-sittxun in n-taqaw bħala membri parlamentari s-sajtnejt, il-ġvimx fil-parlament, face-to-face -face discussion, d-dumnofseja normalment, juri tajlu li t dejjem rispetta l-opinjoni tijaj, emma l-opinjoni tijaj jgħidik li, f-sens ta' konservat tizmu għet najt is sajna ġiviri, jena għala, s-sajna fi, għan si, għala publikamentu, ġiviri ġi kvotat fuq il-gazzetta, jow fl-ħabarijiet, li fuq dak li għattien il-partijt, mun l-ebda stand jifem il-pozizjoni ti u stess għal jena kont narum. Għedġa, ġiviri, s-sajna nistan emmaġna jim minna ħadi għaj, leħ zgur, mandi lebda ebda animozita, għansi

Issa jena kull stand li hu l-partit laburista. Dement li ma tmux kontra kulxenza tiegħek bħal ma kien fil-kasta divorzju fejn jiena kelli free vote. Tajjeb, jiena li palja li l-partit fu fuq television da kemm miljun darba u fuq il-gazzetti. Żgħalli li palja li l-partit. Jienek ma nibqax lejali billi l-partit jew jidhir li m'għandix tibqa' fuq xi ħaġa, nirriżenja minn qabel. Nagħti ċans il ħadd jitla minn flokki, ħejju deċiżjoni jew. Imma jiena nibqa' lejali jiena ħaġġurament wara kollox,

tal-opinjoni li jamma s-saram liċi dikkenet l-opinjoni ti għaj fu d divorzju Pero fu di ta' nissanip għal fil 100% għal-għali, kegħu n-rizzenja s-sastessin, jek m-nissanip għal-għali. Inti dikjerajt li m-nissar kontesta l-elezzjoni ġenerali li mis, emmi raġuni raġunijiet partikolari għal-għali? Femni raġunijiet għamħafna għal-għali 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 nofri ħafna ħin lil-familja li li nasib li nqas naqra jien bej biex xogħol It-tedinett ix-xogħol tiegħi xogħol bħala tabib u xogħol ta' kostitwenza fl-istessin li joħodli ħafna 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 ħin. Bera stessa għadha x'nof bin-niesaw jien nara n-nies. Naħseb illa wasal iż-żmien illi nati ċans il Barra mill-politika, Inti s tib immatati taħti jissem tija kalġit tal-parti tal U Osgur, jena, ma' men lebda dubju li jinsa tib ġifiri lejali lej il-parti, ġat taġi ġadi lejali, unib naħdem favur il-parti, għanki għara l-inkon ħriċt politika, jena, li iktar ħaġa li għadġatni, kem fil-gvern, il-nazjonalisti fil-gvern, ija għad kessir, li għad fil-familji kul jum kul jum u l-faqar l-leqet jizdiet, problemi soċiali gbar l-leqedin jizdietu, -tifem. tefem jekk għalmenu mid-diskors li dajem smajtien ħata l-lider taħna, u għalli daw liktar għaffariet li u biex t-jattaka, ġifir jiva zgull li għalli għalli jena, li l parti tanki għara l-inkun biex xena politika. Jena, minn i xieġliet? min dar itri jurob dan, ġifiri, li l-partit għala publikament, li għajem entitled ġifiri għall-opinjoni tijaj li kif s-premajta għabel, ġifiri jena għamis senet la bxie ġliet jow bxie għaxan ġi problemi jow għax dan, senet la għax, ta' xie darba t-tħodda d-deċizjoni, zana għal kol bidu għawt mim, ma bxie, li falla, għalla biss il-lu minn dajem u jibqal dajem, il-pijja l-bniedem u l-politika. U jiexinij, u bodġet, u jiexinij, għanda l-bidu għandat mim taħħat. Ti għaj naħseb jen fl-opinjoni ti għaj, naħseb li jessa wasal. Pero għasal biex għandi xie ġlieda, jow għandi xie knockout, jow jow għax I'm throwing in the towel, jow jow għal affarijiet. Sempliciment għax naħseb li jisma, dana għax jistet laħħa. Tifem, jim e, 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 nix tal-ħadid, għara kollox, ġiviri, jim e, nina ħadid għara naħseb li tajt, għaj. Oh, naħseb il-li wasalt il-li bħalma na naħti il-ballon li l-ħattijor il-li kun kapaċi il l-Kostituenti u għanki kun iktar attif fil-partijt. Iktar aħjar, jena tajjeb, jena jena għan t-taddi għan t-tokif tajjeb fil-Kostituenza. Jena ndur l-nisir hinkollu, nisir jgħaradu hinkollu, unnaqdi għom minna u minna. Għafna biex xor li fil-politika. Birjien għan nisfer għalli jitla lejber fil-rezzjon li mis. konem, jekk jekkikolli bżon, mux bżon, jien, il-pazienti ti għaj. Fxaħġa li kontekst għaj xorta sa jibqawem kifenu malu. Ġviri, minn, ħabib ti kien, ħaj baħabib xorta. Ġviri, kontatti kollok, samuġet najdu għaj ġurnisti għakal pieċejri li mħakom xtaħan niftemu. Ma, i xxol ta' ta' l lena l-lum, xorta n-istan ma' namlu minn arman kunjen fil-parlament, ġiviri. Pero xoħ parlamentari mbati stajammu ħati għar il-li jakkiena ma' naħraġ, id-ġedli maħraġ, ġiviri kif stessada għu għal l-intenzjoni ti għaj. Kujistaj għaddi għahjar. Et jintqal, illi nar l-erba mta' parlament sejjef vota fuq l-mozzjoni dwar l-operat tal-ministru Karmus Urbonici, inti s-ser tkunet t-vota mannaħat tal-Partit Nazjonalista. ċtik kummenta? jenna seba il-rotissali, flok ni kommenta Jena għat li s-nipqa li għali, li l-partijt, minn fej jivvintaw dat tip ta' affarijiet, jena ma nafx, pero jekk toħroġ di, jekk toħroġ di, l l-għolħax li s-naħmel, immur ant l-avukat, personali di għaj, nuħu pari l-għali, għanna għal-diex li bellu u x-sena għamil nar il jerba pero samma bħan fi madu fuq li u dar, jdħan għan kollu Nar il jerba l-poplu kollu ħajkun f kif jien, sen il-vota fil-disa u x-rejn fid fil-disa ta' fela xie xie t il-vot. Jien sen il-vota 100% favur il-partijt. Kif se vota l partit Mux xie jikman xie il partit għax obbligat xie xie jena kont wieħed mill meta prezentajna l-mozzjoni dan rappreżentajni bħala grupp. Ekki għallar kiku li kiku jena kalli dik l-intenzjoni, kiku kont nuri l-oppozizjoni ti għaj għabel. Najt isma, xina jena menu u mamul, jena bħal fuq il-divorzju, jena għak il-divorzju jersa, jena vota kontra. Jena li kiku ma bilx ma mozzjoni kont najt minn għabel, isma jena, tressa u jiex, tressa u kontra, jena, la jena